George, nilagħbu shopping, George. Le, mhux bħalek. Bravo. Xa tixtrili, George? Ġemma tagħmel enfasi kbira fejn tidħol l-importanza li nedukaw l-lidna kif jużaw u jibżaw għal flushom minn età żgħira. Ġemma jispjegaw kif nagħmlu dan f'erba' kategoriji differenti. L-ewwel waħda, il-logħb. Nistgħu nużaw il-ħin tal-logħb li tant iħobbu tfal bħal shopping pereżempju biex nagħlmuhom ċertu affarijiet. It-tabella tal-prezz pereżempju, id-differenza bejn munita u oħra. Ġemma tissuġġerixxi infatti li nistgħu wkoll anke nużaw muniti ta' vera meta nkunu qed nilagħbu l-logħb biex it-tfal jibdew jidraw li l-flus mhux toys biss. Ġemma tgħidilna wkoll biex nieħdu din l-opportunità tal-logħba biex nispjegaw lit-tfal tagħna li la darba jispiċċaw il-flus tagħna ma nistgħux inkomplu nixtru, iżda rridu nfadlu għal darba oħra biex nkunu nistgħu nixtru dak li nixtiequ u fl-istess waqt nieħdu pjaċir b'dak li kunu għadna kif xtrajna. It-tieni ħaġa ma' tfal tagħna ġewwa d-dar. Ġemma jisuġġerixxu li meta din id-dar u qed naraw it-television u jitilgħu ir-riklami, li tfal nispjegawlhom li dawn ir-riklami din hemmhekk għadd apposta biex iġelluna, biex iħeġġuna nixtru xi ħaġa. Ġemma tkompli billi tissuġġerixxi li fid-dar tagħna jista' jkollna post dedikat fejn il-tfal jistgħu jġemmgħu il-flus bħal piggy bank pereżempju u once again indawruha f'tip ta' logħba fejn inħeġġu ninkoraġixxu l-tfal tagħna biex iġemmgħu għal xi ħaġa partikolari li verament iridu. It-tielet ħaġa li semmi Ġemma hija qabel ix-xirja. Ġemma infatti tissuġġerixxi li nħallu tfal, ninkoraġixxu tfal anzi biex jgħinuna biex nagħmlu l-lista tax-xirja. Biex bekk tkun iktar faċli la darba mmur nixtru u jiġu magħna tkun iktar faċli biex inżommu ma' dik il-lista. Fuq l-istess punt, ħaġa oħra li tissuġġerixxi Ġemma tfal, imma naħseb dinja tajba għall-adulti wkoll, naf li tajba għalija żgur, hija li qabel ma tmur tagħmel ix-xirja li tikol. Ma tmurx bil-ġuħ. Għax jiġri meta tmur tixtri kollok ħafna ġuħ, tispiċċa tixtri ħafna iktar affarijiet mela verament għandek bżonn. L-aħħar ħaġa qabel ma tmur tixtri, Ġemma tissuġġerixxi li tiddiskuti l-tfal tiegħek u tidukhom fuq l-importanza li żżomm il-flus tiegħek f'post sikur. Bħal handbag pereżempju jew wallet. L-aħħar u r-raba' ħaġa li Ġemma titkellem dwaru huwa meta nkunu ġol ħanut. Dal-mument Ġemma tinkoraġixxi lilkom l-adulti biex talmu l-tfal tagħkom l-importanza li jżommu mal-lista. Ġemma tkompli billi tissuġġerixxi biex tinvolvu l-tfal tagħkom waqt ix-xirja wkoll. U forsi dawru għafloba billi tqabdu lilhom biex imorru jixtru xi ħaġa partikolari, naf xi ħaġa li di it-tifla tiegħi tħobb tagħmel ħafna. It-tfal is-soltu wkoll fl-aħħar jħobbu jħallsu lill-cashier huma bil-flus jew bil-kard u Ġemma tinkoraġixxi dan. Nagħlaq billi nieħu l-opportunità biex ngħidilkom dwar din il-logħba jisem Money Monsters li tista' titniżżel minn fuq Google Play Store jew inkella tintlab fuq il-website ta' ġemma.gov.mt. Fejn Ġemma qed tissuġġerixxi li tippruvaw tilagħbu din il-logħba flimkien ma' tfal tagħkom għaliex titratta kif wieħed għandu jieħu ċertu deċiżjonijiet reali kif għandu juża l-flus tiegħu. Bħal dejjem għal iktar informazzjoni tistgħu titlu fuq is-sit elettroniku ta' Ġemma www.ġemma.gov.mt. Jiena nirringrazzjakom tal-isseguni bħal dejjem u jekk għandkom iktar mistoqsijiet tidejqu xejn jibgħatuli u jiena nagħmel l-aħjar nista' biex nirrispondikom malajr kemm jista' jkun. Grazzi u ġurnata tajba. Ciao.